Insemilkom dan huwa l-aġġornament tal-5:30. Minn hawn u nofsija oħra għal ħabta tas-6 fil-Parlament jibda d-dibattitu fuq il-mozzjoni ta' fiduċja fil-Gvern. Il-vot intalab mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi nhar il-ġimgħa wara li l-Gvern tilef il-maġġoranza parlamentari u salva biss bil-vot tal-Ispeaker. Id-diskussjoni mistennija ddum sa' 9:30 fejn dak il-ħin jittieħed il-vot. Żvilupp mhux mistenni ftit sigħat biss qabel il-vot ta' fiduċja fil-Gvern Malti tal-lejla. Dalgħodu minn wara dar il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Franco De Bono ppreżenta mozzjoni rigward riforma fil-qasam tal-ġustizzja f'pajjiżna. Din il-mozzjoni ħasdet bil-kbir lil Prim Ministru u d-deputati tiegħu hekk kif punti mresqa l quddiem minn De Bono f'din il-mozzjoni imorru kontra it-twemmin tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-ġustizzja. L-għada li s-sistema tat trasport pubbliku tbidlet għal 5 darba f'4 xhur, Lawrence Gonzi ħabbar it-twaqqif ta' task force biex taħt it-tmexxija tiegħu jerġa' jibda jiddiskuti l-problemi tar-riforma. Il-konferenza tal-aħbarijiet issejħet malajr kmieni dalgħodu stess. Id-deċiżjoni li titwaqqaf task force ittieħdet mingħajr diskussjoni mal-grupp parlamentari. It-task force se titmexxa minn Lawrence Gonzi u mhux mill-Ministru Austin Gatt, illi minkejja li huwa responsabbli mis-settur lanqas kien preżenti għat-tħabbira li jagħmel il-Prim Ministru. Il-ġurnalisti li tpoġġew wara kordun ma tħallewx isaqsu domandi lill-Prim Ministru. 5 sigħat wara li tħabbar it-twaqqif tat-task force, Austin Gatt fi stqarrija esprima sodisfazzjon għaliex qal illi parti mis-soluzzjoni għal problemi fit-trasport pubbliku immorru lilien mill-kontroll tal-Ministeru tiegħu. U dan meta sa 24 siegħa ilu il-Ministru Austin Gatt kien qed ifaħħar is-suċċess li jagħmel bir-riforma tat-trasport pubbliku. Intant fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-Partit Laburista qal li Lawrence Gonzi qed ikompli jkun dajjef u inkonsistenti fit-tmexxija. Il-kelliem ewlieni Laburista Joe Sammut fakkar li d-deċiżjoni ta' Gonzi li mmexxi task force dwar it-trasport ittieħdet 4 tim biss wara li rabat l-istabilità tal-pajjiż mal-Ministru Austin Gatt u ħareġ ordni lill-membri parlamentari tiegħu sabiex jivvotaw favorih. Ebda emozzjoni fuq wiċċ tabib Konrad Murray waqt il-qari tal-verdett. Wara jumejn ta' deliberazzjoni, il-ġurija ta' 7 irġiel u 5 nisa sabu li tabib Murray ħati li kkawża l-mewt involontarju tal-kantant leġendarju Michael Jackson. Jackson miet f'Ġunju tal-2009 fl-età ta' 50 sena. L-imħallef Michael Pastor fisser lil Murray bħala bniedem perikolus u li l-qorti kellha dmir tipproteġi lil pubbliku minnu. Is-sentenza se tingħata fid-29 ta' Novembru Murray jiffaċċja pjena massima ta' 4 snin ħabs. Għal-mart mentali jeżisti fejqan, dan kien il-messaġġ waqt attività li tellet mill-pazjenti tad-Dipartiment tal-Occupational Therapy fl-Isptar Monte Carmeli. Il-pazjenti kellhom l-okkażjoni jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. Ta' kuljum 60 persuna uħud minnhom residenti f'Monte Carmeli u oħrajn mhumiex jagħmlu użu mis-servizzi tad-Dipartiment tal-Occupational Therapy. Il-familja ta' Wan maħsuda bl-aħbar tal-mewt tal-preżentatur veteran George Saliba u għamiet fis-sigħat li għaddew wara li ddaħħal għall-kura l-isptar. Saliba miet fl-età ta' 64 sena u kien wieħed minn tal-bidunet li beda jagħti l-kontribuzzjoni tiegħu fuq Radio Super One. Propju il-ġimgħa l-oħra stess u kien qiegħed jipproduċi qatt ta' programmi fuq One Radio.